Fit-tmien edizzjoni tas-seminar annwali organizzat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditjar l-NAO flimkien mal-Qorti Ewropea tal-Awdituri ġie diskussa l-kompetittività Ewropea u rilevanza tagħha għal Malta, fejn ġie analizzat l-impatt dirett tal-kompetittività Ewropea fuq il-politika, l-ekonomija u l-awditjar f'Malta. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara sostna li jekk l-Unjoni Ewropea trid tibqa' kompetittiva fis-snin li ġejjin, trid tiffoka fuq 3 prijoritajiet ewlenin: iż-żieda sostanzjali fl-investiment u fl-innovazzjoni, it-tneħħija tal-ostakli biex minflok jinħoloq suq waħdini li jirrifletti l-kompetizzjoni reali u l-implementazzjoni ta' politika industrijali koerenti li tirrikonoxxi li l-vantaġġ kompetittiv huwa ffurmat ukoll mill-politika pubblika u mill-bilanċ bejn l-interessi tal-konsumatur u tal-produttur. National Audit Office għandu funzjoni importanti għax permezz tal-audits tagħna aħna nassikuraw governanza tajba u permezz ta' governanza tajba tiżdied l-effiċjenza u marta ssir iżjed kompetittiva. Dr. George Hisler, membru tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri, enfasizza li l-kompetittività saret priorità strateġika għal Malta u sostna li din mhijiex biss kwistjoni ta' tkabbir ekonomiku, iżda wkoll ta' governanza soda, implementazzjoni effettiva tal-politika u użu responsabbli tal-fondi pubbliċi. Hemm taqbida bejn is-superpotenzi u kif rajna anki minn diskorsi ta' pajjiżi ħafna akbar minna, pereżempju bħal Kanada, eċetera, qed jaraw l-importanza li l-ekonomiji ta' dawk li huma sejħilhom il-middle powers jagħmlu sforzi ikbar biex ikunu jistgħu jikkompetu, jingħaqdu flimkien biex jikkompetu, għax ovvjament kif dejjem ngħidu fl-għaqda hemm is-saħħa. U Malta hija parti integrali mill-ekonomija Ewropea. Is-seminar offra wkoll ħarsa prattika lejn kif istituzzjonijiet supremi tal-awditjar minn diversi pajjiżi Ewropej iverifikaw suġġetti marbuta mal-kompetittività fosthom l-investiment pubbliku, il-politika industrijali, il-ħiliet u s-sigurtà tal-enerġija.